Il-ħadd filgħodu mijiet ta' sewwieqa tal-muturi inaqdu flimkien f'Marsa Skala biex jirħula l-dawra bil-muturi minn Witilajn sal-Qawra. Dan m'għamluhx għal gostu pjaċir tagħhom biss iżda b'mod prinċipali biex iqajmu kuxjenza fix-xahar iddedikat għal aktar għarfien dwar il-kanċer tas-sider. One News żar il-pixxina ta' Marsa Skala fejn kien hemm muturi ta' kull tip imżejna bl-imka tar-roża. Tkellimna ma' Pierre Borch li huwa wieħed mill-organizzaturi ta' din l-attività. U qal li din l-attività tiġi organizzata kull sena blan li jinġabru flus u jmorru għal kawża ġusta. L-għanewlini dejjem aħna nippruvaw illi nqajmu awareness, breast cancer u prostate awareness, fost marti ħorrari għaliex wara kollox aħna dik hija li aħna nagħmlu dan rajz għal kawża ġusta. Nippruvaw ninaqdu kemm jista' jkun bikers, kemm jista' jkun clubs, diversi clubs, fosthom tnej kbar illi mill-ewwel meta nsejħulhom jiġu għall-attività. L-attività ġiet organizzata wkoll mill-Fondazzjoni Marigold. Il-kampanja edukattiva annwali kellha lan li tqajjem kuxjenza wkoll dwar il-kanċer tal-ovarji, tat-testikoli u tal-prostata.